Kwart tal-priġunieri Maltin għadhom qed jistennew sentenza tal-qorti u bekk jinsabu taħt arrest preventiv. Iċ-ċifra ħarġet minn rapport ikkummissjonat mill-Għaqda Midla mad-Dawl li kien ippreżentat waqt il-konferenza annwali ta' Naqda. Dan ifisser li wieħed minn kull 4 priġuniera li hemm f'Ħordin jekk jinstabu innoċenti jkunu qattaw jiem, xhur u f'ċertu każi snin arrestati għal xejn. Dak li jkun barra diġà problema kbira lih u għall-familja tiegħu u għax-xogħol tiegħu. Mbagħad dak li qiegħed arrestat, dak mbagħad tiġi gravi. Għaliex ikollok nies li jispiċċaw liberati imma jkunu għaddew snin il-ħabsu min se jħallasom ta' dak. F'pajjiżna m'hawnx sistema speċifika fejn f'każijiet bħal dawn jingħata kumpens. Aktar minn nofs ta' dawk intervistati kienu diġà qattaw 6 xhur fil-ħabs, filwaqt li 13% kienu għamlu minn 2 sa 4 snin il-ħabs u 3% aktar minn 4 snin jistennew is-sentenza tal-qorti. Aktar ma jdum iż-żmien mindu jitressaq l-akkużat il-qorti, aktar hemm ċans ukoll li x-xhieda jsibuha diffiċli jiftakru d-dettalji ta' dak li jkun seħħ. Jekk mhux se jkun hawn grupp ta' persuni li jpoġġu bil-qiegħda jaraw is-sistema kif qed taħdem u kif mhux qed taħdem, allura se nibqgħu b'dawn il-problemi. Naħseb problemi li issa ilhom ġejjin minn snin kbar.